It-tkabbir ekonomiku bla preċedent, in-nuqqas ta' qatt u l-inizjattivi tal-Gvern li daħlu aktar nies fid-dinja tax-xogħol. Dawn il-kol kellhom impatt sinifikanti biex naqsu n-nies mill-faqar jew l-esklużjoni soċjali. Dan ikkonfermaw waqt il-programm Disett id-Direttur tal-Caritas Leonid McKay kif ukoll Charles Miceli li jmexxi l-Alleanza kontra l-faqar. Leonid McKay stqar li ma kienx sorpriża li kienu rreġistrati inqas nies fir-riskju ta' faqar, dan minħabba l-klima ekonomika pożittiva li teżisti bħalissa f'pajjiżna. F'kuntest fejn l-ekonomija Maltija tidher li qiegħda rrankat sew, f'kuntest fejn qed naraw tkabbir ekonomiku, f'kuntest fejn qed naraw il-numru ta' nies li huma mingħajr xogħol, tista' tgħid illum qed nitkellmu fuq full employment. Dawn il-figuri, partikolarment ta' severe material deprivation, jiena ma jissorprendunix. U naħseb daw juru fis-sens li għaliex jidher li kien hemm tnaqqis konsiderevoli f'dawk li qegħdin jgħidu illi ma jistgħux jixtru ċertu oġġetti li huma essenzjali. Malta bit-tnaqqis ta' 3.7% kellha l-ikbar tnaqqis mill-pajjiżi kollha fl-Ewropa fl-ammont ta' persuni imċaħda mill-iktar oġġetti bażiċi. Dan it-tnaqqis segwa tnaqqis ieħor ta' 2.1 punti perċentwali li kien irreġistrat fl-2015. Charles Miceli li jmexxi l-Alleanza faqar stqar li huwa fatt li l-politika adottata mill-Gvern qed wassal biex aktar nies joħorġu mill-faqar. Il-fatt li saret struttura, ħafna minn dawn in-nies ħarġu jaħdmu. Ma baqgħux kif kienu isuhom parasiti? Anzi, qed jaħdmu u qed jagħtu kontribut l-ekonomija, ġifieri hija l-istruttura, dejjem għandek l-istruttura. Veru hemm xi nies li jaqgħu minn ġost ċibkama, jekk se jkollok strutturi, jien naf, it-tapering pereżempju, għaliex jiena kont naf ħafna nies fuq il-benefiċċji, jgħidlek mela sewwa mmur naħdem. Il-bisa mhux dik kienet ikkeċċin l-għada u biex terġa' tidħol fil-benefiċċju għandhom 6 xhur, jiena f'da 6 xhur is-sena jkun. Intant waqt l-istess programm intervjana l-Ministru għall-Familja Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon li tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jattakka il-faqar. Illum għandek Gvern li waħda mill-main electoral commitments li għamel huwa illi jekk Alla jrid sal-aħħar ta' din il-leġiżlazzjoni ma jkunx hemm tifel jew tifla waħda taħt is-16 sena fejn għandhom ġenitur li jaħdem li jkunu severely materially deprived. U dik hija xi ħaġa li jdu nħarsu leha b'mod holistiku.